Insemmilkom u nilqgħakom għall-programm ieħor mis-sensiela in-depth li kif tafu jixxandar fuq il-website ta' The Malta Independent www.independent.com.mt. Il-lum hija fl-istudio għandi lill-Dr. Joe Cassar. Dr. Joe Cassar huwa psikjatra u miegħu ħan niddiskutu suġġett pjuttost delikat. Ħan niddiskutu s-suwiċidi li sfortunatament in-numru tagħhom f'Malta qiegħed jikber u apparti s-suwiċidju li jirnexxu hemm ukoll dawk li jippruvaw allura imbagħad tkun hemm il-konsegwenzi fuq il-familji tagħhom u fuq il-persuna tagħhom stess. Però qabel ninsaqsik fuq dan is-suġġett, Joe, xtaqt ninsaqsik xi ħaġa inti sa sena u nofsilu kont persuna pubblika, kont membru parlamentari. Però sena u nofsilu ħadd deċiżjoni li titlaq mill-politika. Minn dak iż-żmien, Joe Cassar, x'għamel? Jiena ovvjament qabel dħalt fil-politika kont diġà tabib u psikjatra. Jiġifieri t-tranzizzjoni bejn tabib u psikjatra lura għall-politika u l-erġa' lura għall-tabib psikjatra ma kienx daqshekk jibsa. Plus li jiena dħalt fil-politika biex inkompli dak li kont bdejt li huwa li inservi u lin-nies anke fid-diffikultajiet l-iktar li jolqtuhom. Però jiddispjaċik li tlaqt mill-politika hemm xi ħaġa li timmissja fiha. Kienet esperjenza sabiħa, ġifieri kulla esperjenza sabiħa meta tispiċċa u tagħmel esperjenza ġdida, ovvjament jkun hemm xi ħaġa li timmissja. Timmissja. Kienu pereżempju il-fatt li inti tkun qed dikat ingeġġ li jkun hemm liġijiet jiġu diskussi, jkun hemm affarijiet fuq livell nazzjonali li inti tista' tagħti l-opinjonijiet tiegħek li inti tista' tkun anke ta' skrutinju. Naħseb dik hija xi ħaġa li nimmissja. Nimmissja wkoll il-ħbiberiji li għamilt hemmhekk għax jiena għamilt 10 snin hemmhekk, 11 sena kważi. Jiġifieri kienet esperjenza li naħseb illi kienet sabiħa, però issa it's time to move on. Għamilt ħafna żmien fil-Partit Nazzjonalista. Kif tħares li il-Partit Nazzjonalista issa wara li tlaqt? Jiena naħseb li suġġett delikat importanti bħal tal-lum, naħseb inkun qed nonqos il-pazjenti tiegħi u l-familjari tagħhom. Illum qed nitkellmu fuq il-ħajja jew in-nuqqas ta' ħajja fil-bniedem u nemmen li opinjoni tiegħi politika bħala llum ċittadin normali ma naħsibx li hija xi ħaġa li għandi niddiskuti f'dal programm. Jiġifieri nut li nsaqsik li qegħdin fis-sena tal-elezzjoni x'iex taħseb? Again, I mean ovvjament huwa ħsieb tiegħi bħala ċittadin li mhix qiegħed fil-politika u naħseb li tant is-suġġett li huwa importanti illi ovvjament nixtieq li niffukaw fuq. Mela, suwiċidi. Kellna 350 suwiċidju fl-aħħar 12 sena, average ta' 30 fis-sena, ġifieri iktar minn wieħed kull ġimgħatej. Xi wassal bniedem biex jieħu dan il-pass? Kieku aħna nafu eżatt xi wassal biex jagħmel dan il-pass, ovvjament ma jsiru qatt iktar suwiċidi. Din hija l-ewwel ħaġa li wieħed irid jifhem. Illi jiġri x'jiġri jsiru kemm isiru studji huwa jibqa' diffiċli li inti tkun taf min ħajamel suwiċidju u min mhux se jasal biex jagħmel suwiċidju. Hemm indikaturi li nistgħu nitkellmu fuqhom. Imma xorta jibqa' l-fatt illi s-suwiċidju fih innifsu hija naqra enigma anke lilna l-psikjatri. Jiġri kull psikjatra jgħaddi minn esperjenzi fil-ħajja tiegħu fejn jaħseb li pazjent mhux se jasal u jasal u jaħseb li pazjent ħa jasal qatt ma jasal. Fis-sens illi l-bniedem xi kultant fih innifsu huwa enigma. Magna komplikata. Ħafna, ħafna komplikata. L-moħħ huwa ovvjament l-iktar organu komplikat u għalkemm kif diġà għadtu nidħlu fihom fil-programm hemm indikaturi, però jibqa' l-fatt li s-suċidi jibqgħu jsiru. Però ir-rata li semmejtlek numru hemm rati wkoll oħrajn li wieħed minn kull 100 Malti imut b'suwiċidju. Il-suwiċidju huwa 17 l-iktar kawża ta' mewt f'Malta, ħafna iktar mill-kanser ta' bladder, pereżempju tal-ġilda, tal-fwiet, ħafna iktar milli jmutu f'inċidenti ta' traffiku. Kemm hija allarmanti din ir-rata? Jiena naħseb li fiha nfisha hija xi ħaġa li rridu nirriflettu ħafna fuqha. L-ewwel nett is-suwiċidju fih innifsu huwa the end result. Jiġifieri mhux il-bidu ta' xi ħaġa, huwa t-tmiem ta' xi ħaġa. Jiġifieri bħal kull kundizzjoni oħra, hemm situazzjonijiet li aħna rridu nifhmu għalfejn qed isiru u x'jistgħu jwasslu. Pereżempju,
ħadd ma jista' jannega li d-dinja tagħna l-istress fid-dinja tagħna qed jiżdied. Meta ngħid l-istress qed jiżdied mhux biss meta ngħidu stress ma jfissirx biss affarijiet negattivi, għax il-kelma stress fiha nfisha xi kultant il-bniedem jaħseb hija xi ħaġa negattiva, imma anke affarijiet pożittivi. Ħa nagħti eżempju. Illi wieħed ibiddel jobs hija fenomenu illi huwa ħafna iktar riċenti mill-antik. Xiġifieri, fl-antik. Job mobility kien inqas. Job mobility kien kważi bżajr ħafna. Job for life kellek ħafna drabi. U kien anka fuq livell ta' industrija privata. Bil-mod il-mod fid-dinja bdiet tinbidel dik. U ovvjament issa qegħdin f'dak il-fenomenu fejn il-job for life spiċċat u persuna tbiddel jobs wieħed wara l-ieħor. Wieħed wara l-ieħor anke meta ngħidu kull ħames snin. Xorta jibqgħu wieħed wara l-ieħor. U dik fi anfisha għalkemm inti tgħidu jiena ħanbiddel il-ġob biex imur għal post aħjar, xorta hija stressful għaliex għax hija kambjament. Hija xi ħaġa li ħatibda u hemm livell ta' unknown. Kull fejn jidħol livell ta' unknown, ovvjament jidħol l-istress li jiżdied. Issa, is-suwiċidju x'ifisser? Is-suwiċidju jfisser li jara kull persuna nadattaw għall-istress b'mod differenti. Kulħadd għandu dak li aħna ngħidulhom coping skills. U l-coping skills huma psikoloġiċi u manka fiżiċi. Imma il-coping skill psikoloġiku ħafna drabi jiskatta u jimxi tajjeb. Ġifieri naf ikollok mewt fil-familja, ikollok coping skill. Il-persuna jihandilja sitwazzjoni partikolari. Kif tiħandilja. U ovvjament dik tiskatta u normalment jimxi hekk. Is-suwiċidju jiġri meta l-coping skill tal-persuna tfalli. Jiġifieri hija xi ħaġa fiżika, hija ħaġa psikoloġika, hija ħaġa ta' hija xi ħaġa psikoloġika kollox. Hija xi ħaġa psikoloġika. Imma ovvjament peress li l-moħħ kif dejjem ngħid huwa d-direttur tal-film jaffettwa wkoll il-fiżiku. U hemm indikaturi anke fiżiċi illi wieħed irid joqgħod attent illi ħares lihom. Jiġifieri din hija meta inti l-coping skill. Issa d-diffikultà ta' kull persuna li jaħdem fil-qasam tas-saħħa mentali hija kif ħadkun taf illi f'persuna ej. Għax kulħadd għandu coping skills differenti. U mhux kulħadd għandu coping skills differenti. Il-coping skills tiegħi fit-2017 huma differenti mill-coping skills tiegħi fit-2017. Kif l-istess persuna tinbidel. Għaliex? Għaliex inti tgħaddi minn fażijiet differenti tal-ħajja. Fi fażijiet ta' żvilupp. Jiġifieri il-persuna mal-iżvilupp tiegħu ikun hemm anke tibdiliet u dawk it-tibdiliet fihom infushom ovvjament ifissru illi tittamel kambjamenti. Għaliex huma iktar irġiel mill-nisa li jkommettu suwiċidju? Rata hija 1-8 ir-ratio hija tal-kull mara 8 irġiel jkommettu suwiċidju. Is-suwiċidju fih innifsu jekk tħares li dak li jikteb Freud pereżempju li għali għal ħafna mill-psikjatri u l-missier tal-psikoanalizi, is-suwiċidju u l-omiċidju imorru ħafna fl-imkien. Qed nuża' għaliex hemm livell ta' aggressjoni. Irġiel joqtlu iktar minn nisa u x'hekk naħseb għal dak l-argument. Hemm livell ta' aggressjoni, jiġifieri kemm fis-suwiċidju kif ukoll fl-omiċidju hemm livell ta' aggressjoni. Issa ovvjament fuq livell ormonali l-irġiel għandhom ċerta ormoni li huma iktar ixaqilbu lejn l-aggressività anke fuq livell kulturali milli n-nisa. Però da qed nitkellmu fuq livelli ġenerali. Imma normalment dik hija r-raġuni. Ħa nitkellmu ftit fuq Malta. Hemm min jgħid u statistikaturi wkoll li n-nies fil-pajjiżi Nordiċi jikkommettu iktar suwiċidju minħabba nuqqas ta' xemx. Issa, Malta dina ma nistgħux ingergru minnha. Però meta tikkompara ma' pajjiżi fil-Mediterran, tara li Malta rata hija iktar għolja minn ta' Spanja, minn ta' Ċipru, minn tal-Albanija, minn tal-Italja. Għaliex qegħdin f'din is-sitwazzjoni? Ma ħsibx li hemm raġuni waħda. Ġifieri l-ewwel nett wieħed irid jara l-istatistika tas-suwiċidju. Tinsiex li għax inti fil-bidu l-suwiċidju qed jiżdied. Ovvjament l-istatistika tas-suwiċidju fiha nfisha wieħed irid joqgħod attent għax jekk inti pereżempju tħares lejn il-bidu tal-20 seklu. Ma jfissirx li għax fuq ċertifikat tal-mewt ma kienx jinkiteb suwiċidju ma sarx suwiċidju. Ġewet irid jara naqra l-kultura. Ma ninsewx li persuna kienet tagħmel suwiċidju laqas funeral ġo knisja ma kien iżir. Jiġifieri rridu nifmu illi kien hemm perjodu fil-ħajja anka
tal-bniedem, specialment fil-livell Ewropew fej il-maġġor parti tan-nies kienu kattoliċi, fejn is-suwiċidu kien meqjus bħala tabu kbir. U allura jista' jagħtilkas illi l-istatistika fejn anfisha hija naqra flgħod. Għax jista' jkun illi mhux dejjem kien jiġi rapportat minħabba dawn l-affarijiet li qed ngħid. Persuna waħda li tagħmel suwiċidju huwa falliment tas-soċjetà. Huwa falliment ma ngħidx tas-soċjetà, għaliex kif qed jiena nħares li suwiċidju bħala the end result ta' kundizzjoni. L-iktar x'ismu komuni tas-suwiċidju hija d-depressjoni. Depressjoni hija xi ħaġa bioloġika, hija xi ħaġa li ovvjament tfisser illi il-ġisem għandu kimiċi, b'dal-każ serotonin, ferjas partikolari tal-moħħ illi naqsu. Kif għandek il-frixa illi toqsilha l-insulina. Fil-moħħ għandek areas iraqsitulhom is-serotonina. Wara tiġi d-depressjoni. L-ansjetà hija kundizzjoni. U għadha mill-ar affarijiet u ħadd ma jifhimiex di hija li ħafna mis-suwiċidi, ma nafx jekk ir-riċerka tiegħek skont ħadd saqsija, ma ħafna mis-suwiċidi jsiru wara li l-persuna tixrob l-alkohol. U r-raġuni hija li l-alkohol jagħmlek disinhibited. Jiġifieri ma jħallikx titlef il-kontroll. Dak li inti normalment iżżomm lura milli tagħmlu tagħmlu. F'Malta, issa jien ma nafx l-istatistika fil-pajjiżi l-oħra li semmejt, però żgur li f'Malta jsir ħafna binge drinking. Jiġifieri ġetek sur iktar suwiċidi fil-weekends qed tasal dik il-konklużjoni. Mhix qed ngħidlek għax ovvjament tinsiex li min jixrob ħafna l-effetti tax-xorb ma jfissirx li xrobt is-sibt. L-effett is-sibt biss, għax l-effetti tax-xorb idumu. Meta ngħid l-effetti tax-xorb idumu mhux kemm tkun fis-sakra, imma l-fatt li l-alkohol pereżempju huwa dak li aħna ngħidulu depressogenic agent, jiġifieri. Kif aħna nieħdu l-antidepressants, jiġifieri mediċini biex ineħħu depression, l-alkohol huwa depressogenic, jiġifieri jifforma, jipproduċi d-depressjoni. Jiġifieri hemm il-kokaina pereżempju, għax barra l-alkohol jiġu ġestid ukoll ħafna droga u llum nafu li l-kokaina anka hija xi ħaġa hija fenomenu ġdid f'Malta fuq livell anka ta' middle class u high class. Jiġifieri il-klassijiet issa wkoll. Jiġifieri għandek ingestion kbira ta' kokaina u l-kokaina hemm dak li jgħidulu cocaine crashing. Jiġifieri wara tieħu l-kokaina, il-kokaina l-ewwel tagħmlek tħossok on top of the world, però wara ikun hemm il-crashing. U il-crashing tfisser li inti tidħol f'depressjoni qawwija ħafna u mhuwiex l-ewwel darba li within the second 24 hours wara tinġessja l-kokaina ikollna diversi nies li jitlu anke with suicide attempts. Jekk jiena niġi ngħidlek, tajt qalbi mill-ħajja, m'għandix iktar għal xi xnejx, kif tirrispondini? Fil-fatt tajjeb, l-ewwel indikatur li nistgħu nitkellmu fuq huwa d-diskors. Jiġifieri x'diskors jgħid il-bniedem? X'inhu huma l-diskors? L-ewwel ħaġa li attinti. Qed naqta' qalbi mill-ħajja, inħossni ġogaġġa, hija xi ħaġa oħra li jgħidu, inħoss uġieħ kbir psikoloġiku, m'għandix raġuni għalfejn ngħix, jew addirittura jgħidulek il-ħajja aħjar mill-mewt u addirittura jgħidulek ukoll xi kultant nikkontempla l-immut. Dawk huma indikaturi bid-diskors illi il-bozza l-ħamra xelet. Jiġifieri ovvjament meta inti tisma' hekk, l-ewwel ħaġa li għandek tajt il-persuna hija isma' aħjar issib lajnuna. U normalment persuna illi qiegħed f'dan il-livell mhijiex faċli jsib lajnuna. Għaliex irridu nifhmu illi l-iktar ħaġa illi hija indikattiva fuq livell psikoloġiku fis-suwiċidju, dak li xaħat li ħamel suwiċidju, hija dik li aħna jgħidula hopelessness. Fil-fatt hemm anka skala illi jgħidula il-BECK BECK hopelessness scale, illi aħna nqisuha bħala l-iktar indikatur importanti tas-suwiċidju. Meta jgħidu hopelessness jiġifieri you've given up. M'hemmx iktar tagħmel. Qed tifhmek tajjeb, jiġifieri persuna li qed isemmi dal-affarijiet għandu jittieħed bis-serjetà u m'għandux jiġi injorat. Dejjem, jiena dejjem nibqa' ngħid u jiena mhux għax psikjatra biss, imma qatt m'għandna nieħdu il xi ħadd li jgħidha l-affarijiet biċ-ċajt.
jew ngħidu huwa dak anke jekk kien sitwazzjoni ta' mument xorta għala, xorta ħassa f'dak il-mument, ma jfissirx illi ħajibqa' jħossha, jiena mhux qed ngħid li kull min jgħid da irid bil-fors jieħu l-antidepressants. Imma qed ngħid isma' noħduha bis-serjetà. U naħseb l-ewwel punt li għandu jmorru għandu għax għad kifat il-hopelessness u għallura mhux faċli jimranċat u għandi t-tabib tal-familja, għaliex għax it-tabib tal-familja huwa persuna li inti tafda. U jekk inti tafda jista' bil-mod il-mod jidħol fiktar dettall biex jarek hemm xi iktar riski. Għax ikun jaf il-persuna. Għax ikun jaf il-persuna, ikun jaf miex għaddej il-persuna. Ovvjament din hija wkoll problema u Malta, għaliex għaw Malta m'għandniex għadna m'għandniex il-kunċett il-tabib tal-familja huwa daqshekk importanti. U sfortunatament hawn ħafna nies li għad meta jiena nsaqsihom minnu m'għandniex tabib tal-familja. Tika ma tgħinx. Għax inti ma jkollokx point of reference. Meta persuna jasal għandek, wasal kważi fl-estrem li jiġi għand psikjatra, jiġifieri wasal mhux wasal lejl aħħar, imma wasal f'sitwazzjoni daqs iktar komplikata milli kieku jfittex persuna tal-iktar qrib tiegħu. Inti l-ewwel ħaġa li tgħidu din il-persuna xi tkun? Mela, l-ewwel ħaġa li ngħidlu nara naqra xi problema għandu, jiġifieri. X'qed iħoss, jew nisri tagħmel id-dijanjosi, għax aħna għandna diversi dijanjosi li jollu r-riskju tas-suwiċidju, depressjoni, bipolar illness, skizofrenija, l-alkohol, id-drogi, jiġifieri rridu nkun naf fejn qiegħed fuq livell ta' kondizzjoni li qed nagħmel id-dijanjosi jiġifieri. Wara li nagħmel id-dijanjosi nara x'wassal għal dik id-dijanjosi, iżda rridu nqogħdu attenti. Għax din hija wkoll xi ħaġa li mhux kulħadd jifhimha, mhux bil-fors biex jaqbdek depression irid ikun hemm stresser. Normalment ikun hemm xi stresser u mhux bil-fors kun taf x'inhu l-istresser, imma mhux bil-fors. Kull każ huwa individwali. Kull każ huwa individwali. Imma ovvjament jekk jiena niddentifika stresser, jiġifieri xi ħaġa li qiegħda tistre jien naf xi ħadd tilef ix-xogħol. Xi ħadd li għaddej minn separazzjoni u divorzju, xi ħadd li mietlu t-tifel, jiġifieri xi ħadd li għandu loss kbira fil-ħajja. Ovvjament wieħed għandu stresser irid imbagħad jifoka fuq l-istresser. Però il-psikjatrija hija biss mediċina li tingħata fis-sens ta' pinno li biss huma biżejjed xi tip ta' naħseb hemm tinvolvi ħafna iktar milli fil-fatt ieħu xi tip ta' antidepressants. Definitely. L-ewwel nett l-antidepressants mhux ma jaħdmux mill-ewwel. Mela jekk inti għandek xi ħadd li ġie quddiemek li qed iħossu suwiċidali, ma tistax inti tieħi l-mediċina u tgħidu mur id-dar. Mela il-psikjatra x-xogħol tiegħu mbagħad ikun illi joħloq network ta' support. U hawnhekk fejn ikollna xi kultant diffikultajiet, speċjalment b'nies li jiġu minn barra, jew ikunu xi kultant jiġu anke nies apposta biex jagħmlu, jiġifieri din hija u ma jkollhomx support, għaliex inti ovvjament jekk ma jkollokx support network. U aħna in a way Malta għanna don u m'għandniex don, għax għanna ħafna support. Imma mbagħad għandna tabu kbir illi jisna numiljaw ruħna jekk ngħidu li għandna depressjoni. Fil-fatt kont se nsaqsik fuq l-istigma. Għaliex ħafna drab li bniedem jgħid għandu kanser, issa aċċettata. Però bniedem li jgħid jiena għandi depressjoni jew jiena għandi suwiċidali, il-soċjetà, in-nies ta' madwar u l-ħbieb tiegħu, il-familja tiegħu ma jaċċettaw iġdi. Fil-fatt, Steve, l-ewwel ħaġa li jgħidu li meta ngħidu isma għandek bżonn tidħol l-isptar. U meta qed ngħid l-isptar qed ngħid is-psychiatric unit ta' Mater Dei, mhux qed ngħid Mount Carmel, għax Mount Carmel għandu tabu speċjali. Imma qed nitkellmu fuq Mater Dei. Taf x'għidu li t-tieni ħaġa jgħidu li dot jekk nidħol hemm ħanitlef ix-xogħol. Ngħidulhom bis-serjetà. Għedhom iġifiri inti jekk tikser saqajħu tidħol fl-orthopedics, titlef ix-xogħol, ma di mhux dina tal-moħħ. Imma jiġifieri jekk inti għaddi minn depression, taħseb li kull min għandu depression jitlef ix-xogħol, u mbagħad ngħidulhom isma' taf li 25% tal-popolazzjoni f'xi ħin jew ieħor tgħaddi minn problema ta' saħħa mentali. Alla ħares 25% jispiċċaw id-dar għax ikollna problema ikbar. Jiġifieri
titti prova tispjegalu, però jiva, tabuqi għatem u l-biza ija emmek. Però din il-biza, din istigma tista taħdem bil-maqlub, għalix wieħed jista' jgħid, jiena ma rridx nagħmel suwiċidju, għalix ma rridx nitfa' iktar peaceful familja tiegħi, min jaf x'għidu fuq tfal tiegħi jekk jiena nagħmel suwiċidju, ma taħsibx tista' żżomm il-persuna milli tagħmel suwiċidju. Jekk inti tintaqa' ma' persuna li kważi wasal, jiġifieri qed nitkellmu fuq persuna li kważi wasal qiegħed l-ITU issa. Għal xi raġuni ma rnexxix, dak il-ħin jgħidulek, dak il-ħin jiddispjaċih, però dak il-ħin jgħidlek dott rajt dalma. Dak il-ħin ma ġib xejn quddiem għajnejja. Wara, jemm tirringrazzja l-Alla li, però wara jifhem, però dak il-ħin jgħidlek il-kelma rajt dalma. U għalhekk jiena qatt irridu nieħdu l-affarijiet bis-serjetà. Għax xi kultant wieħed jipprova biex jipprova jgħin, meta inti tgħidlu isma' mura tit-tabib jew anti psikjatra jgħidlek u allura mbagħad tipprova tgħidlu affarijiet, pereżempju, tibda tgħidlu isma' hemm it-tfal. Iva, vera hemm it-tfal, hemm il-mara, vera hemm il-mara, imma jekk inti qed tara dalma, għalik dak il-ħin ma qed tara xejn, ħlief dak il-mument fejn inti ma tiflaħx iktar u trid ovvjament li jispiċċa kollox. Però persuni li kienu għaddew minnha di. U suġi taħħom ma rnexxilhomx. Hemm bżonn jibgħu monitorati jew hija xi ħaġa li tgħaddi? Mela, l-ewwel nett tgħaddi, però l-istudju kollha juru li once li persuna jkun pruva, ir-riskju jiżdiedlu. Jiġifieri waħda mill-ikbar indikaturi li aħna għalina hija red flag hija li inti tkun ġa pruvajt. Dik iżżid ir-riskju sostanzjalment. U allura iva li tibqa' jiġi monitored ovvjament fuq livelli differenti, imma li tibqa' jiġi monitored għaliex riskju hija hemm. Però ħan saqsik mistoqsija forsi antipatika għall-psikjatra, ma taħsibx li persuna għandu dritt li jiddeċidi li jagħmel suwiċidju, għandu jkollu dritt li jagħmel suwiċidju, għax ma jridx jgħix iktar da. Min ikun irid jagħmel is-suwiċidju hekk fil-fatt jirraġuna, jiġifieri jiena din it-tip ta' problematika niltaqa' magħha. U jiena ngħid, isma' inti issa kull qed tirraġuna hekk, imma l-kultura ta' fejn ngħixu fiha, il-klabb li ngħixu fih, dik ma jaċċettaħiex. Aħna ngħixu ġo klabb, il-klabb jisimha d-dinja tal-bnedmin. U aħna ngħixu fil-klabb jisimha d-dinja. U f'dan klabb hemm ċerta regoli. Għax fuq l-istess argument, bniedem għandu dritt jimxi għaru jinġu l-Belt Valletta. Jekk inti timxi għaru jinġu l-Belt Valletta, l-probabilità hija li jaħsbuk li għandek xi problema ta' saħħa mentali. Però jekk niġu fija, għandu dritt. Imma il-kultura ma taċċettaħiex. U allura fuq l-istess livell hemm il-kultura li ngħixu fija hija kultura tal-ħajja. U allura ma taċċettax il-fatt li inti għandek dritt neħi ħajtek bidejk. Issa, ovvjament, f'dil kultura qed ngħixu, imma jistax ngħidlek ara, immaġina li qed ngħixu f'kultura oħra, Mars. U f'Mars nistgħu nagħmlu hekk, ma ħniex. Fadlilna ftit minutu nixtieq nittakel li affarijiet oħra. Ħana semmejna droga u semmejna l-alkohol, ma semmejniex is-social media. Dan l-aħħar qed ma' storja fejn tifel ta' 11 sena għamel suwiċidju għaliex it-tfajla tiegħu ta' 11 sena qed nitkellmu. Għamlitlu xajta fuq Facebook li għamlet suwiċidju hi. U spiċċa għamel suwiċidju u t-tfajla baqgħet ħajja. Is-social media x'effett għandha fuq nies li qed ibatu minn dawn l-affarijiet? Mela, is-social media għandha effett qawwi ħafna. Social media hija fenomenu ġdid, mhuwiex l-ewwel każ da, kien hemm anke każ mingħalija l-Ingilterra sena l-oħra, mhuwiex fenomenu ġdid. Hemm websites bħala Ask FM li huma perikolużi ħafna. Ask FM huwa tip ta' website li tidħol fih, inti tgħidhom jiena mdejja, u mbagħad jibda jekteb min irid fih. U xi kultant anke jiċċellinġew il-xulxin. Jiġifieri iva, social media għandha effetti kbar u l-problema tas-social media hija li m'hemmx monitoraġġ. Jiġifieri inti tkun qed tgħidli xi ħaġa, imma mbagħad minn wara dar tkun qed tagħmel mit ħaġa differenti. Sfortunatament meta kellna każijiet bħal daw u konna ċempilna jiena niftakar kont ċempil jiena stess is-cybercrime, kien qalli li hija diffiċli ħafna timmonitorja dat-tip
għax il-pornografija tiġi monetarjata, pedofilija tiġi monetarjata, ma dat tip ta' diskors huwa diffiċli ħafna. Għax huwa forma ta' chatting, fimt? Hemm ċerti pajjiżi ġew li jaċċettaw li dik li tissejjaħ assisted suicide li persuna jkun wasal fit-tmiem u ma jkunx irid ikompli jgħix u jiġi mejjun biex imut mingħajr u ġieħ. X'inhi l-pożizzjoni tiegħek fuq din is-sitwazzjoni? Din hija l-istess pożizzjoni li għandi jiena fuq l-eutanażija, hija l-istess ħaġa. Jiġifieri r-realtà hija li kif għatlek, jiena nemmen li l-bniedem jgħix f'kultura u f'din kultura hemm ir-regoli. U f'dik il-kultura rridu ngħixu meta dawk ir-regoli. Issa jiena Malta ir-regoli li hawn Malta hija li il-ħajja hija essenzjali u hija importanti. U jiena bħala tabib, sir tabib biex inżomm il-ħajja. Ma pajjiżi oħra mxew, Malta mxiet ukoll magħhom fuq affarijiet oħra bħad divorzju pereżempju. Taħseb li Malta qatt nimxu lejn dik il biex nagħmlu dan il-pass. Alla ħares inħaltu d-divorzju. Le, ma huma affarijiet li sa sent ħames snin ilu ma kenniex divorzju. Iva, ma naħseb li d-divorzju huwa fil-fatt huwa bejn tnejn minn nies u għalkemm jaffettwa s-soċjetà ma mhux ma l-eutanażija u l-assisted suicide huma sitwazzjonijiet fejn inti qed tieħu deċiżjoni fuq livell nazzjonali li bniedem għandu dritt ineħħi ħajtu. Jiena nemmen illi jiena jiġri x'jiġri bħala persuna ma naqbilx magħha. Jiġifieri jiena sir tabib għal ġenajt biex il-bniedem ngħinu jgħix, biex ngħinu jgħix aħjar, mbagħad għalhekk sir psikjatra, u żgur minix il-persuna li jiena ħanċedi u naqta' qalbi u ngħid lill-persuna li m'hemmx tama. Jiena dejjem inħoss illi sir tabib għax nagħti t-tama. U jekk nitlef aħħar ħaġa li tmur. Jekk nitlef it-tama jien, allura mbagħad ovvjament Il-ħosni fallut jien. L-aħħar mistoqsija, il-living will, persuna jixtieq jagħmel deċiżjoni meta għandu l-fakultà mentali għal meta ma jkollux dik il-fakultà mentali. Rid tlis ħaġa ħad irrispondini? Le, living will naqbel magħha perfettament. Il-living will hija xi ħaġa totalment differenti. Il-living will hija sitwazzjoni fejn il-persuna meta wasal f'sitwazzjoni illi il-ħajja tiegħu. Il-living will hija differenti mill-eutanasia. L-eutanasia hija you assist someone biex imut. Il-living will hija meta persuna waslet f'moment fejn qiegħed f'koma u l-magni biss qed iżommu ħaj, il-persuna iħoss illi m'għandux għalfejn tagħmel measures straordinarji biex iżommu ħaj. Però mhux anke dik jista' suwiċidju, qed ngħidilkom ħallun immut. No, hemm differenza kbira. Waħda toqtol lil xi ħadd. Meta jiena nagħmel euthanasia, jew assisted suicide, nagħti injection lil xi ħadd biex imut u noqtlu. L-oħra hija l-persuna qed imut. U ma tagħmel xejn biex issalvah. U ovvjament ma rridx nipprova nippumpjalu qalbu jekk wafqet, għax aħna meta xi ħadd tiqaflu qalbu ikun għadu żgħir, ikun hemm 20 ruħ jaqbżu fuq il-persuna biex jerġgħu itu il-ħajja. Di ħaġa tajba. Ma jekk persuna għandu termin il-kanser wasal fl-aħħar u assolutament u l-qalb wafqet il-qalb. U jgħid isma' jiena meta jiġri hekk, tibqgħux tagħtu fuqi, ħalluni mmur bil-kwiet. Naħseb dik hija sitwazzjoni totalment differenti. Ġo, ħadd pjaċir nitkellem miegħek ħafna suġġett vast. Anke jiena ġibt ħafna affarijiet. Vast delikat imma n-nofsi għaddi malajn ningrazzak aktar li kont magħna aħna nkunu bi programmalkom il-ġimgħa d-dieħla fuq independent.com.mt. Inselmilkom.